Gvern ġdid nazzjonalista jassigura li n-National Health Park joffri screening regolari b'xejn tas-saħħa fiżika u mentali għal ħaddiema kollha, imħallas mill-Istat. Din kienet proposta oħra li preżenta il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borch meta kien qed jindirizza konferenza għal ġurnalisti f'Selmun propju fejn gvern ġdid nazzjonalista kommess illi jiftaħ in-National Health Park. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li Selmun Pelis se jiġi trasformat b'tali mod li joffri servizzi tas-saħħa tal-aqwa kwalità lill-poplu Malti u Awċi kollu. Permezz ta' dan iċ-ċentru il-pajjiż se jmur lil hinn mill-kura u aktar lejn il-prevenzjoni. Il-National Health Park huwa ċentru ta' lifestyle u prevenzjoni li se jokkupa fih 60 sodda, ċentru ta' riabilitazzjoni, servizzi għal persuni sportivi u persuni bi sfidi ta' saħħa mentali u servizzi għal persuni li jkunu għadhom kemm għamlu operazzjoni. Elix Borch preżenta wkoll proposta kruċjali għal ħaddiema propju f'jum il-ħaddiema. Screening regolari b'xejn ta' saħħa fiżika u mentali ta' kull min jaħdem imħallas mill-Istat propju minn dan iċ-ċentru. Kull ħaddiem f'Malta taħt gvern ġdid nazzjonalista ser ikollu dritt għal screening regolari tas-saħħa fiżika u mentali tiegħu imħallas mill-Istat. Propju minn hawnhekk ġewwa is-Selmun ġa dan iċ-ċentru ta' riabilitazzjoni ta' prevenzjoni għaliex ħafna drabi aħna sirna niddistingu bejn is-saħħa mentali u s-saħħa fiżika. Aħna rridu nallaċċawhom flimkien sabiex il-poplu Malti u Awċi ikollu ċertezza, jkollu garanzija li taħt gvern ġdid nazzjonalista l-screening isir b'xejn. Elix Borch irremarka illi permezz ta' ċentru bħal dan, gvern ġdid nazzjonalista jsaħħaħ il-kwalità tal-ħajja tal-poplu kollu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-viżjoni ċara li għandu il-Partit Nazzjonalista għal Fort Campbell u qal li gvern imexxi minnu jara li dan il-forti ikun miftuħ għal pubbliku u jsirlu l-investiment kollu meħtieġ. Elix Borch saħaq kif dan il-forti ikollu lan li jintuża mill-pubbliku u jtaffi l-problemi ta' saħħa mentali. Dan billi joffri servizzi bħal Mobility Area u anke Interpretation Center li jagħti rakkont tal-istorja kollha ta' Fort Campbell. Min-naħa tiegħu il-kandidat Ray Gatt irrimarka li dan il-Health Park huwa kunċett ibbażat aktar fuq il-prevenzjoni u li jnaqqas il-pis fuq l-isptarijiet. U proġett li se jiswa 20 miljun euro u jkun qed issir fl-ewwel leġislatura. Faċilitajiet se jkunu ħafna, se jkunu faċilitajiet li huma indirizzati lejn il-pazjent li se jkunu hawnhekk, ġifieri qed nitkellem fuq rehabilitation, physiotherapy rooms, physiotherapy equipment, hydrotherapy u affarijiet oħrajn. Però ovvjament l-ispazju se jkun ukoll il-pubbliku jkun jista' jiġi u juża l-affarijiet li se jkun hawnhekk. Il-kandidata Norma Camilleri fakret li l-prevenzjoni hija l-ewwel linja ta' diviża tagħna u meta wieħed jinvesti f'lifestyle aħjar ikun qed inaqqas ir-riskji ta' mart. Hi temmet tisħaq li dan mhux biss investiment fl-infrastruttura, iżda investiment fil-bniedem, fis-saħħa fiżika u mentali tiegħu. Riabilitazzjoni f'ambjent bħal kif qed insemmu mhijiex lussu imma hija parti essenzjali mill-kura għax il-fejqan mhuwiex biss fiżiku iżda wkoll mentali u emozzjonali. Ambjent fejn għandek tim multidisciplinari li jinkludi allied health professionals bħal physioterapisti, occupational therapists, speech language pathologists, dietitians, nutritionists, podjatra u anke psikologi huwa kruċjali biex pazjent mhux biss jirkupra imma jirkupra sew f'ambjent illi tassew jappoġġjah. Nicole Xiberra Żbalbi għal Net News.